patra. Dak narajn, nisri jxala u li għala bimkom u kamar u kolħat, jow nismim li jindweja. Avolja, ħatmim namma jkommija tal-qatra ta' għara dal-ġuvni. Dal-ġuvni jow ma tistax tgħid li għad fl-aħjar ta' ħajtu. Jedna raħ il-bar spiss, imma ma tantx jitkellem. Anzi, le, kwiet ħafna. Imma dal-aħħar forsi ta' rob bis-sima ġo kultant. Jien qed forsi hemm xi xaq ta' dawl taftit kulur f'ħajtu fl-aħħar. Buongiorno. Che profumo di niente. Dai. Thank you.
coraggio. Why the bloody hell? Do things keep getting my bloody way? Sì, però non è un figlio giù. Mi sono una ragazzetta a sbattermi in Giulia. Anna Anni, as hard don't lift the higher and say, eh? Ma è giù, dovrei cantare a farle quello. Oh, fatti male, coglio! Certo, giovane. Ti stai dicendo, Tiny? Please, oh, why not? Please. Zuvaleria. Issa prova ġel ftit, Klod, tal-li meta jarraġ mix-xawer jsib kollox lest. Biex tuħol kważi tentaj, tentux. Klod, I have to impress him, he's so perfect. Mbulli kum perfect. Mbata jkollu muħoda tiġi. Ja, tajk mxek, tiġi ġajn jitmela u. Oh, fejse jir. Klod, le, oh, oh, Klod, oh, xġera, leta. Ja, ma taf ġera. Uaj, ma tukollu maċan tretti ġieġa? I was joking, how stupid. Stupid, jen, muxin. Aja, on b'nervi, jen b'nies. Ma bħos, jadija, kja maħonġ b'nervi. Jen t'qabba n'nervi. Aj, jen t'qabdik n'nervi. Aja, lo għalet n'daħek, ma jisa t'qabdik n'nervi. Alla jibbiri, kja metin bidduwa ma lajna opinjoni, Klod. Alright, sorry, sirna faċi. Eja, biex jibda għitkellimni, alright? Ora, għan t'għallam. Għaxu minnu da, ma tanċ jider li għandu grazzja maħħa. Xaħat ma tanċ jħobba naħs. Minnu għamel sew ħanajbe, għaxab li ma konċ għunna xaħat tamel. Istja, ma diċ ħasbet li għja. Għara għara kif jirna xil għagġib nizibela għalleċ. Ik, kalma der, tinsiex, fuq il-kontrat tem stipulat li jek għadam il-girls tamel xaħġa bħal mamnet u dri, tritħallas multa. Iwa, għalba, għala kam edha s-sobba tim. Eżat, eżat, ma nafx imma sa fejn niftakar jew mhix isomma ċkejkna. Ħan iċċekkja l-kuntratt. Oħraġa l-kuntratt, ċempilla, ma jdilha tiġi hawn issa. Niggarantijek neħelsuha. Ara, ċempill li għax li ta' nofs. U le ċert li nagħtik il-nofs. Dax ej, ċaw, ċaw.
Għallik minn babe, don't babe, minn. Għarri nix bajt nisma skużi. Għallik minn nix għansazi fuq il-bira. Ma kollox kam il-tajba minn tiri, tu miljani u għoddim sħabi. Inti ktamel, għallik tfemni xej, frankament, ma jinteressa nix. Għana mill-ek sedina, dal-axħar, issa, it's up to you, take it or leave it. Jinti l-istorja mtid toħli xej, u li li t-nix namnek, wahda minn mija. Il-lejla, marra l-una fit-mija. Jek tu t-spiegani, spiegani jek. Li għarra bib. Jek ma t-iġiġ, t-tersaċ iktar għandi, jim minix il-teressa t-insir naħt fajla fil-kamra ta' s-sodda. Lejla t-oċi ċempilli u t-messiġjani għaxħal xej. Najlek minn issa, il-numru tijak għan i-blokjaħ. Jek t-veru tridi li jena namlek, u nafdak, kif dajem tajni, orini. Għallejla bib. Alla mana ġejja lija. Nistanejnek, Dr. Bonello. Taflina, unja ġen saqsik nistanejnek. Skużani, Dr. Bonello, ma għandi bżon nkemmek. Mena le? ċaffa li segretarja ma l-appuntament maħħa. Le, ma s-sax nistanna daqsek, daqxie urġenti, forsi għandek 5 minuti mwallu. Kompleti! Issa ma tarax, ta' sebi ma ndix namen, u sandi kassa l-ordu, u għet nintam, għak njenta tijaj. Ixtaq tinkemmek fuq Andreas Puderi u Pippa Fenek. Għadħan il-taqqa kafewx. Iva, mela, ma taċċit. Ok.
Thanks, Tom. L-appartament vero sabi. Issa najdi taċċej għandu minn baba ġitu għek ta' għal-dibattju. Il-lax kombinazzjoni, t-fittax postawnek u kol? Ħaxa, Tom is the state agent. Kienu għin l-appartament ta' għek. Tajja, għagħu għu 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 Ġifiri ħadd ma jista' jużbar magħkom. Naf, naf. Għada, li jtespitad għall-flus ikunu għandkom. Tinkwetawx. X'tara hu? Ara minn fejtin niġġib il-flus. Xi flus huma dawn? Laqas titfemmen. Da kollu għax ma tinkanta fil-bar ta' ħija ħajġilhom inħallas mudda. Dawn 5 euro. X'inhu? Imbarelli da' setta min sa' fej? Fil-verda fil-kuntrat edha, imma dal-axħar mux kollox għartu zaħru maderin, imma għastennejt l-ħajasal. Montit bis-serjeta, possibli ċitot attenta da, vera esagerata di imma ruz a ruz. Armelu, għettajti esagerata, għamux vera, għam bis-sajt nara għal-fej senġi bil-flus. Possibli maġġa ma jċejk għamilek mal-band, lajt flus? Jgħata għem, nħabba ta' mubra. Jien maġġi għalfejn ġemma, li naqra l-om fuq. Un raġunajdlek, mandi xi fortuna. Ma, għal jista' jkun, mussali fi xi ħaġa hux. Raġun tihom l-glura, żgur, promis. Od, mhux għax ma rridx. Ma tafx il-sitwazzjoni tiegħi vera ma nistax. Mhux għal xi ħaġa. Mar vera ma rridx nippritkallek, imma qed taqla l-flus tista' tfaddal xi ħaġa. Mux tebtom fuq kollox li għande? Etti prietka ma, please, issa xejn, u rridna għu fej san ġiba. Leja tista ma tħarri x-xol, ta' xina vera mandiċ. Infatti, kifet niskemmu fuq il-flus najle, ka xili naħsib għadi, għandi zoġ kma mar fuq, għad forsi nikrio għala guest house, jew hosting, sejħela li trit. U għajma ma? Ot, mux u għajma. Jina rrit, namen xaħġa li għal nifsi, ma stax nkopri dipendi fuq n-nis. Infatti ġeħa b'ba tijaj minn Ingilterra, ċaħi diġa għed għawek, ma ma jistawx joqdu fil-lukanda fej għedin, u t-nom jistaw jġu għawek. Ovvjament, mux sanżu minn għandaq si lukanda, ma għalin għazni b'dab xaħġa. U għaj ma għin bisterja ta' għan, bat-stax ta' meġa ġoħra. Od, taj ċej, issa deċidejt. Infatti rrit najdek xaħġa ħra, metta jkun għawek, jek joġ b'oktarċ ta' meġa xenati bil-problemi tijak, diġa għu minn jantil rrit insassjo ma' flus, ma' rrit ma' ta' kollat kun taf. Ma' bifqat me' tiġej ma'. Waj ma' għad me' la' jina rħan għomna li bil-problemi tijaj. Somma, jek għwek, naddi ftit zmin, naqra ftit flus u koll. Tinkwetax ma', minn sar u d-dim għarbda nejni ktit. Ija, mela, muxek. Isma, aħna kif sensobu għal-problema tijak tal-flus? U mistanara ma, tinkwetax, dik problema tija jisolvija jienu. M'għandix flus. Tismani? Skużani, għandi moħi miex għawlu. Ja, għandek xikazzi għarab għalti. Kikoza, xkont dettajli? Kif insib xogħol, jgħid fil-bieħ. Għandi bżonn il-flus. Ma nafx hemm jaqbad impjegani dili. U bajja m'għandix akkuża ta' omiċidju. Dal-għodu rajt avviż, tal-għużaw sistema, għandhom bżonn xi nies, sew klijenti tiegħi. Ħanċan fidhom. Fine? Għalissa għand. Sa kemm nsibu xi ħaġa ħjar. Għandek problema? Reġun. Ma ta' sibħa ċċettawni daw jekk qed naħdem ġo d-djar tan-nies jew ġo xi uffiċini. Jekk ngħidilhom jien, ma jkollhomx problema. U jien naf inċint. Tejsa. Hello, John! Lewis! Kif aħna?
Isma, ta' poċ fil-ċuwa t-line, għandi persona di għali għalikom. Intu miex ġejawnek, iktar tajt? U jiva bad nitkelmu. Għada? Bulli. Alright? Ciao. Għanda għaporta xoħal. Għur imma, għandek ma t-lux kollox. Jiva, għalli fidu ma doffi. Alright, waħseb luk minja trasport. Mija, Billy. Ma bħala għad t-semmi trasport. Daru dret il-pippa fuq tal-linja. Maħar bitli. Sinistanaħ li fletta minna posta. Xie t-ti għamu? U jindaf. Mela rajta? Le, xrajt. U jindaf arħila jint. Ġen nġon kelli mast. Għanzi ġat kelli mi għali. Ejn ibdaw me l-bidu. Nessa mura xandi xnaħmel. Ah, ha. Kemmi l-marum ndaw? U għajja, għandak bat uħudu għam, u batti jomni. Mub. Zgur? Ti jomna zgur. Xinaj, jomni. Ciao. Non c'è niente rispondendo questo. C'è un vero bisogno. Non parlate. Taċ, poġġi pip. Nara wieċek minn li għandi bżon break minn dan il-figur kwantijiet u problemi korraħta u d-dini. Minn ix għandil mekta? Ajdi, xċara. Luis Bonello, l-avokat. Ta' fa' minn it-night. Mela, jgħu t-defez nabu? Marġin dejk ekta, ma ġivi semmejt lek li ma t-erani kunni t-jo kafe, kunni t-paċ u jisaqsaħnu domandi. Pa' jinsaq sejti jek taħsib xe t-deffis dembu fejn ma jisaqx. Propjament, izjiet naħseb li l-interess li għandu għu għafija. Mux ċuċ l-avokat? Minni ma xaqbat namel, jiku taf kemmu fittu insistenti sem. Mux t-irvinta mill jandek xi ħaġa li jint-impenjata? Meta l-lura? Xiex? Iġifri dan għamil l-eksedina? Iva, uħle. Aw, l-lira għalli biex mura li kelmi għaw fxiex santa slima. Xnistam namlu biħ, Pip? Għaxek, naħseb fuq għad il-bicċa ta' xol, nistam n-provaw nitlu l-uftit. Speċjalment jek it-tajt li dan għandu soft spot għalik. Tittammela tal-ħelwa miħa. Taf kif. U t-tkun iktar viċinneja. Biex dak li għandi għajta jidonna. Jena kat. Ifem, jinverta bis nistana jidlu li inti uffrejt iġob li ma sajx nirfjutax. U li sedna għarri ma jkret t-lek xtaħju li għandek xtaqsa miħaj. If anything t-turiħ, you're on his side completely. Biex dak li għandi għajta jidulek. Thinking about it, għajer inkun naf jek danu xħet iċandem l-mulam, ta' fint, Andrea ħareġ, u marit lebda nkujtu t-fiċkin. Għallu xħanamne, imur? Mela, mela, Pip. Il-bidu tana ma kienx daqseg smut. Pero dal-ħarit ninduna li nistana f'dak. Non pieċin nisman jettaf dani. Ma tanċ tajli. Ġifiri, għetlu pieċin bċoli? U bija? Mandi xalfejna. Taf kem għandek xtiklef, jek ma tibqax taħdem miħaj.
Idea tajba, Pip. Però b'kondizzjoni waħda. Ċej it-tnejn. Għajdi. Rrid inkun naf meta u fejn se jilha tiltaqa' miegħu. Okej, taf idejn ngħidlek kollox sen. U? Meta tiltaqa' miegħu, tittilbes mikrofon biex ikun nisma' dak li qed jingħad. Ftehmna? Pip, ftehmna hux. Tajta fil-bar. U xadin u għattaba fuq il-page. Insomma, għadu jaħseb fina u jitfall imbarazz fuqha. Insomma, Derin sarjaf u ħinta. Għax fil kuntat qiegħda li mhux suppost nagħmilha. Allura jekk kont taf għalfejn għamilt ikkont. Għax x'bajt! Kulla l-mod tiegħek l-istess. Tiegħek moħħ ir-rieħ. Kienha responsabilità ta' xejn ma toffi. Meta xkun qgħod ser jerek għannata. U għem tkun għad jizbalja, please, n-nodlom l-għura, promise, kolla. Għod, jidispeċini, minn s-senti għomlok. Għarek fassibu l-flus. Mux jgħamon ta' barru l-għab. Għura għadda mal-jom, għadda ta' ġivili taħda mal-flus. ċermin tkattif, possibli? Ġiplaw, Chris, għadda tlaq barru l-għab. Għax n-speċina ċaħġa jidispeċini u bat. Għare mort, jasa. Ibbil muħadda n-nervi kolla, jgħaw ġivittu. Ismani, tinkutax, s-senti għomlok jgħina flus. Weja veru, mdelu, ma l-jemar s-saċan ċetta. Għalġan li għitti jomijiet. Tipo, nafli, għabdu ta' familja, imma marini ma s-saċan jomijija. Xod, Tom palissa ta' xejem deja, ma jgħaddilu, ma bħadna raġaw jenot. Nisma minni, kudom, u għedis minnu għab domni Desmond ċitmu la' menġa tijak, ma bħadna raġaw. Thank you. I love you. Allora, kif għamlu? Għax tipo kont qed taħseb biex sada nipprova nħissa sada fjodu. Inti għamlu b'lega tajb? Mela le, mistu le, fejk. Inti għamlu meta nintgħu biex immorru għand tixjuq tiegħi. X'inhu fejn se jien? Min jien, miegħek, jiena m'int. Ok, hemm domandi. Ma ħanniex tagħmel li pjaċir lura? Jien hekk jien xi ħaġa fi xi. Biex inti ġej. Għad daħħalni b'xi baħt lejer? Le, sempliċi. L-lejgħu mistiħan t-l-mama għalitla. U dawk minna li għom li għan t-girlfriend stay. L-nishtiq li t-tiġu t-tabarġi t-kun t-fajla tijaj. U kol. Ma tarax? No. Ikkun ħafna x'tagħmel. Aħ x'jaq tuħed fil-bathroom? Dik x'inhi Mrs. Sattar. White mask. Oh thank you. Fejn tobsa ħan ispiċċa moħħ tilbes fejn tiegħek. Tom is vera kuntent. X'irid aktar? Jaf li jsibu jista' jeddaħ. Mela ma nagħtix kemm kuntent u kien ilu jgħidu biex jaħroġ miegħek. U lili kien ilu jterżaq li x'ikellhom nemmulaw. Ċertu feelings diffiċli somhom. Taf int, tintaqgħu kuljum, tispiċċa titkellem hekk. Fajla mhux ħażin. U konti li nxom li tafatajni għafuqi, fax vera. Allura, għod, kont kontenta bil-deċizjoni tal-bar? Ifem, deċizjoni tiegħu ma nappoġġja f'kollox. Allura, kemm il-kofrin kien issa? Saċċu. Aw, ifem, xi ħaġek għax laqżrajtu għaddej żmien. Cheers, mela. Saħħitkom u għall-futur tagħkom. Cheers. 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 Kif sejrin il-bar allura? Mela, kif tidhom imur? Fama, mhux nitkellmu qegħdin. Meta kien hemm jien taf kemm kellhom nies. Imma l-ewwel iridu nitkellmu fuq ix-xogħol legali tiegħek. Mhux verema. Min jaf kemm qed tkollu klijenti xogħol. Propjament sir tajjeb. Tajjeb ħafna. Tantu hekk li. Ejja nifukew fuq dik hekk. X'għandha tajjeb illejla.
pumpkin soup. Din tfakkani f'meta mwna niklu l-ambasċata, xa ma tiftakar? Bella, ekku. Gawdi ma t-tifel ti Alex, jawx. U li, meta se t-tħodni dawn l-attivitajiet, eh? Thank you, għosni għu l-mami miħe. Semmi xitan? Hello.
Ha, ġu, kifint? ċinu? Ma tarax. ċinġi namel, jaku marraġe. Insija, ġu. Iwa, ġu, xin fritta. Ġej Chris? Jekki ġej Chris neġin? Ħija, għal, naħse. Għawki. Jibbaħt li fiħas. Ciao. Sabi liġi, rritom il-dizajn ta' Parade Frank, ħana għajdlek xon, ma' jistax ikun aħjar, birki karqa ba' ta' Malta, xie ti' dizjiet, eh? X'qed tagħmel xon? Ma tafx. Qed nirranġa l-uffiċċju li papa għandu birki karqa, dak li jgħu żmien huwa marmaluq, taf li qed ngħid le? X'inhu? L-uffiċċju ta' birki karqa? Taf kif jien tlaqtulkom dal-post u bad tiġu ttuħ lilu? Uwejja, Chris, kont se tagħmel? X'kont se nagħmel? Uwejja, ma Chris, mhux veri, x'kont se tagħmel, xi bar? X'fejn? Sa fejn għafina tiffendi għal rasi? Qatt ma tlabkom xejn? Rose, ma nitkellem jien please. Chris, kull ma qed ngħidu li issa xogħol sar avukat u għandu bżonn ftit għajnuna biex jsib ftit klientela jiġi ftit fuq sajħ. U ħsibna nista' jużahu bħala studju legali flimkien ma xi avukati oħrajn. Dan ma jfissirx li jien tgħix. Ma jfissirx baħ. Jien tlabtul il-qabul. Anke jien kellu bżonn ta' xi għajnuna biex jsib xi ħaġa għal rasi, imma inagħmel jiġri. Issa t-nifem l-għal-elettonija, biex non nisma kemmu tajjib xon, kemmu bil-għal li t-farrata xon, kemmu bravo xon, dan jilin nisma għajti kolla. Uwe, Chris, poġi bil-għena, xse ta' messa te, jisek t-fer zaħir? Nej, jien kontent ta' tijen. Il-problema jintom, mux jien, ma jfissiex għax marħax dak li rittum li jintom li jien xaġan qas minnu, u nipretend li ma t-trattam nix ta' xaġan qas laqqas. Eja, tlaqna għal. Tlaqna għax għan minnis, jistenni għal. Silenzi ma ġiġu mxejn, eh? ċa tiġi li għed? ċeħi, għan daħal għamil. Ej, għabib baxan trabanni, ej ċaħġa, ċib l-informazzjoni li għandim zonu għed? Ej, għabib kellus. Għafna. Għaz, għanni zan. Allura, ċa tejli? Għandek xi każ interessanti bħalissa? Ma la mandiċ? Alla ħajas li għa? Ma tafsu ma nħobx nitkellem fil-każijiet tiegħi? Le naf. U Andrea, rajtu dan aħħar ħareġ hux? Qed mhux bas li tistaqsini fuqu. Iva rajtu. Saqsa ħafna għalik. Ħaq mhux faċli. Kif tiġib dawn mill-bil waħdu. Insomma waħdu. Jiena ngħidu ftit. Sa dalgħodu. Hemm sabiex. X'għol illu? Efem. Ma kienx jaf saqba tiegħmel bħajtu. Saqsih fejn qed jaħdem. Ma' min? Ġiġ. U ma' min qed jaħdem? Cleaning company. Tfaqqa ġitkellmu. X'kien dan l-interess kollu fuq dan naħseb? Ija, Bib, għarek jaf fuqi. Alla m'għandi l-ebda interess. Dak il-bniedem ħoloq li wis problemi. Għadu xoħlom fuq sammol ukoll. Le, Andrea, Andrea reġa' bidha mill-ġdid. U wara kollox, ma nkella l-ebda provi fuq Farrugia, kollox fl-arja. Mhux hekk, għax hemm xejn. Reġa' bdielek? Kien iżbal fuq Samuel. Tant kien qal li affarijiet Andrea fuq li bla ma rid sajt affarijiet li ma kinux hemm. Dak inti fehmu sa. Għadli moħħi għalik ma rridx inkellmu. Jaw. Għed tikolli kirxan jgħam dal-laħħar? Għata kollox hawn.
M'għandekx nitwaqgħu l-idejna. Ismajjaż. X'għamel ġibu kont? Ma tantx jisem marret tajjeb u bdejte? Biex kollu kien qed jien dar. Ma nafx dost kien il-punt. Jina ġobni u battu kret, u għattifan ħan kuna neighbors. Le, għax dak li għakta Thomas. Imma u rriwi, forsi nikri għammek, nixtiq naħx ħagħu. Hello, inti għetemi u le? Eħe, Thomas jiexe. Not bad, Thomas, pala neighbor. Dakkadu, single. Ej, x'minnek? Ej, Max, kif int? Għadek hemm? Alright, jien ma narak, jien tibdari, għan kwiet. Verna anta. Dil-ġimgħa forsi niltaqgħu, nidurgħu fle. Ok, seba l-qudiem għamku. Hello? Ma tgħidx kliem? Jew busy. Għawmon, sorry. Isma' jkoll immur. Da, jien mhux persuna virtwali. Qed titkellimni ta' face sibli. Hekk kellimni face to face. U ma terġa' tibda, għalissa taf li ma nistax niġi hemm. Intaqgħu ftar fil-post is-soltu. Leda, ma nistax qasir hekk. Din mhix relazzjoni, di farsa. L-istorja essa. Uja, Tom, ma fiħat ta' zi kbira. Ma xħat kienin jadi. Xħin ta' jgħi kontent, għek? Għaxin zgħu minix kontent niku. Frazzjon, għabin doħna ma jgħi għaddi, għorta. Istin deċimendi biex domen għaxa mux oħra. Minix kontent, għek? U vera mux ta' għasal jibru. Deċa kon frazzjoni għahda, għek? U minix bizzi minkum fuħra. Rispet kon rejta. Vera mux ta' xnaqra fuq telefon til għaxa. Imma, l-għamlis għax nara kull għasin kelmek. Ġus ninsijada. Irridu nifuħ. Tantissimo.
Għadek laqsek li kelma, titkellim li fuqa. Jgħad tibżax ma' nxieċ ċessarat mustatik il-flus, tikkutax, 1500 tritux, għadek kun għandek.